Kien dan il-mod isteriku partiġjana l-aħħar li bih il-Ministru Silvio Xkembri temm id-diskors tiegħu f'attività politika il-ħadd filgħodu fin-għaxar. Fl-istess waqt il-mexxej laburista Robert Sabela li fl-istess attività politika spiċċa d-diskors tiegħu jitkarrab lil dawk preżenti biex jingħaqdu miegħu f'din is-sena tal-azzar. Ibqgħu miegħi ħankomplu nagħmlu aktar u aktar ġid f'din is-sena tal-azzar. Diskors ta' sija, qabel xorta waħda ma għamel l-ebda referenza għad-dikjarazzjoni ġuramentata tal-imħallef Wenzumentov u lanqas ċaħat li tkellem mal xi imħallef ieħor. Dikjarazzjonijiet ċokkanti ta' intil fil-ġudikatura minn naħa ta' Robert Sabela li hu fl-ebda ħin ma indirizza. Minflok huwa foka fuq il-viżjoni 2050. Imħabbar b'xeba pompa u miljuni ta' euro fejn niddiskrivija bħala weda li se jwettaq. U nhar il-ġimgħa ġewwa l-Belt Valletta għamilna weda u kuntratt mal-poplu tagħna. Madankollu din il-weda tinkludi ftit jawwis wedit li ilhom jiġu mweda ma' 13-il sena. Sant li fost l-oħrajn tinkludi l-investiment fl-Isptar Mater Dei, l-Isptar San Luqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan fil-waqt li hemm imwiet trasport tal-massa li suppost fil-jiem li ġejjin, il-Ministru Chris Bonnet se jkun qiegħed jiżvela xi ħaġa għaliex id-dokument tal-Viżjoni 2050 ma offra xejn f'dan ir-rigward. Ironikament din hija weda oħra li l-poplu ilu jisma' għal dawn l-aħħar 5 snin. U flok semma x'toffri din il-viżjoni fost oħrajn kif se jkun qed jindirizza l-isfidi tal-popolazzjoni u t-traffiku intilef diskors partiġjan u retorika tiegħu kif minflok iffoka fuq l-għaqda nazzjonali kompla jifrex il-firda b'attakki partiġjani kontinwi fost oħrajn fil-konfront tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg u Shadow Minister Joe Giglio fi żmien meta l-għaqda hija essenzjali għal ħatra ta' prim imħallef.